Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li fil-jiem li ġejjin il-ħaddiema kollha taċ-ċivil se jingħataw protezzjoni bil-liġi milli jiġu mfittxija personalment waqt ħidmiethom għall-pajjiż. Freli felu il-5 snin fit-tmexxija tal-Partit Laburista u bħala Prim Ministru, Dr. Abela qal li ħadd ieħor jeda fil-politika tal-mibeda għax skontu moħħu biss biex jixħed lin-nies il-ħabs. Qal li l-ebda gideb u konġuri huma se jibqgħu għaddejjin. Qal li ħadd ieħor iddikjara bil-miktub quddiem il-qorti li hu giddieb u xerret il-falzu li kkalunja uffiċjal għoli tal-Gvern u fl-istess jum isib refuġju fuq it-televiżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li jeħtieġ li jkun hemm ir-rimedji meħtieġa biex min jigdeb fuq in-nies u n-negozji jiffaċċja l-ġustizzja. Innota li ma jistax ikun li iktar nies innoċenti jkunu suġġetti għall-inkjesta f'qafas legali antik. Saħaq li dan l-abbuż irid jinqata'. Dr. Abela saħaq li l-Partit Laburista se jibqa' jittarka taż-żejru l-vuċi tal-batut u s-saħħa ta' dawk li jħobbu l-pajjiż għax fadal ħafna aktar x'inkiseb flimkien. Qal li l-aħħar 5 snin kienu snin ta' sfidi imma għax kien sod il-Gvern għamel kisbiet kbar. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista żamm mal-wedit elettorali u ħoloq ġid bla qies għan-nies fosthom biċ-child care b'xejn, it-traħis fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, iż-żidiet kontinwi fil-pensjonijiet, l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Ewropa, l-inqas rata ta' qatt, żieda fix-xogħol u l-investiment, żieda sħiħa tal-kola, żieda fiċ-Children's Allowance, Carers Grant lil ġenituri bit-tfal b'diżabilità, qotjiet lill-istudenti u l-iskema tal-first time buyers. Semma wkoll li l-ikbar tnaqqis tat-taxxa fl-istorja li qal li l-ewwel riżultati se jidhru fl-ewwel paga tas-sena. Dan għax mal-140 miljun euro se jibqgħu fi bwiet il-ħaddiema mentri semma kif ħadd ieħor kien iżid it-taxxi u l-kontijiet. Il-Prim Ministru irrefera wkoll għal Malta Labour Migration Policy li qal se tindirizza l-kwistjonijiet tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi mhux bil-populiżmu imma bi 32 proposta. Sostna li l-Gvern huwa ċar fuqha ħaddiema minn pajjiżi terzi jiġu fejn hemm bżonn biss. Qal li fejn m'hemmx bżonn ma jiġux u l-abbużi mhux se jiġu tollerati.